Fl-isem tal-Missieru tal-Ibnu tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin nagħmlu din l-Ewkaristija fil-festa ta' San Franġisk ta' Sisi, inselmu lid-devoti kollha ta' dan il-qaddis kbir, lil familji reliġjużi li huwa waqqaf u li ilhom fostna għalmijiet ta' snin, il-Franġiskani konventwali, il-Franġiskani minuri, il-Franġiskani Kapuċċini, tant kongregazzjoni ta' sorijiet ispirati għal karizma franġiskana, tant lajċi li huma ispirati mill-ħajja straordinarjament impenjattiva imma sabiħa ta' dan il-qaddis. Qegħdin ukoll f'din ir-residenza l-Gigo Residence għal ħutna l-anzjani u nixtieq insellmilkom personalment, nirringrazzja wkoll id-diriġenza tal-akkoljenza tagħkom. Grazzi ħafna. Fil-bidu ta' din quddisa nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna li Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. U Alla bil-grazzja tiegħek San Franġisk ta' Assisi sar jiġbaħ lil Kristu fil-faqar u l-umiltà tiegħu. Għatina li fuq il-passi tiegħu nimxu wara ibnek u ninaqdu miegħek bimħabba ħinja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jaxxu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Alla għoġbu jirrevelali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġnus. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Galatin. Ħuti, intom smajtu bl-imġiba tiegħi meta kont għadni fir-reliġjolludija kif kont nippersegwita bisħiħ il-Knisja ta' Alla u nfittex l-inħarbata u kemm kont il-qudiem fir-reliġjolludija fost il-poplu tiegħi. Aktar minn sħabi kollha ta' Tampari. Imġennen kif kont, għat-tradizzjonijiet ta' missirijieti. Imma meta dak li għażilni sa minn ġu fommi u li sejjaħli permezz tal-grazzja tiegħu, oġbu jirrivelali lill-ibnu biex inħabbru fost il-ġnus. Minnu fih, bla ma qatt infittex li nieħu parir minn għand bnedmin tad-demm u l-laħam. Bla ma tlajt Ġerusalem għand dawk li kienu apostli qabli. Jiena mort l-Arabija u mbagħad erġajt lura lejn Damasku. Imbagħad 3 snin wara tlajt Ġerusalem inżur lil Kefa u bqajt miegħu 15-il ġurnata. Mill-apostli l-oħra ma rajt lil ħadd, iżda rajt lil ġagbu hu l-mulej. F'dan li qed nikbilkom nixed quddiem Alla minix nikdeb. Imbagħad mort fl-inħawi ta' Sirja u ta' Ċiċilja. Il-knejjes ta' Kristu fil-Ludija kienu għadhom qatt ma raw wiċċi, kienu semgħu biss in-nies jgħidu. Dak li darba kien jippersegwitana, issa qiegħed ixandar il-fidi li darba u rrid jaqret u huma faħru l-Alla minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ħin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u jħarsuha.
Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qarim l-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek. F'dak iż-żmien huma mexxin Ġesu daħal f'raħal u laqetu għandha waħda mara jisimha Marta. Din kellha oħta jisimha Marija li niżlet bil-qiegħda f'riġlejn il-mulej tisimgħu x'kien qiegħed jgħid. Iżda Marta kienet moħħa fuq il-ħafna xogħol tad-dar. Imbagħad resqet u qaltlu mulej m'intix tara kif oħti ħallit ix-xogħol kollu fuq ibiss. Mela ngħidilha taqbad tagħmel xi ħaġa miegħi. Qabbis il-mulej u qalilha Marta, Marta, inti taħseb wisq u tinkwieta fuq ħafna ħwejjeġ, imma waħda hija meħtieġa u Marija għażlet l-aħjar sem li ma jitteħdilix. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Niċċelebraw il-festa ta' San Franġisk nifmu kemm huma importanti dawn iż-żewġ aspetti li Ġesu kien isib fl-ambjent fejn seta' ikun f'ambjent ta' mistrieħ mal-ħbieb. Kien japprezza żgur ix-xogħol ta' Marta li kienet tnaddaf u ssajjar, imma apprezza wkoll l-atteġġjament ta' Marija tisimgħu bħerqa u bimħabba kbira. San Franġisk jallimna dawn iż-żewġ aspetti. Lill-ulidu spiritwali li l-ħbib tiegħu għalilhom uħorġu u jpritkaw. Meta jkun hemm bżonn użaw il-kliem. X'rid jgħid biha San Franġisk din l-espressjoni? Inti tippriedka l-Evanġelju ta' Ġesu bil-ħajja tiegħek, bil-mod kif iġġib ruħek mal-proxmu, bl-imħabba tal-ħarsa ta' għajnejk, tal-kelma tiegħek fuq il-proxmu, bil-mod kif taħseb fuq ħaddieħor. Kultant uħud minna jiġu msejħin biex jippritkaw, imma mhux dik l-ikbar xhieda tal-Evanġelju. Ix-xhieda tal-Evanġelju hija fuq kollox ix-xhieda tal-imħabba. U aħna nitalmu l-imħabba billi niqogħdu f'riġlejn Ġesu, nifmu xiġifieri meta qalilna italmu minni li jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-Knisja llum tfaħħar u tfakkar lil San Franġisk għal faqar li għażel għax hu kien ġej minn familja sinjura li għamlet ħafna flus minħabba l-gwerer ta' dak iż-żmien, imma wkoll għall-umiltà tiegħu. San Franġisk irrealizza iċ-ċokon tiegħu u l-mulej użah biex jerġa' jibni x-xhieda tal-Evanġelju. Dik il-vuċi li sema f'San Damjano kappella mwaqqa fil-kampanja mhux il-bot minn Assisi, Franġisku ibni il-Knisja tiegħi. U fema konkretament għaliex il-vuċi mill-kurċifiss, illum kurċifiss magħruf bħala ta' San Franġisk jew ta' San Damjano, kienet dik li jibni u fehem li jibni din il-Knisja u beda jibni Knisja mill-ġdid, il-Knisja lill-Kappella ta' San Damjano. Imma bix-xhieda tiegħu San Franġisk reġa' bena ix-xhieda sabiħa tal-Evanġelju. Aħna nitolbu ħafna l-ulied spiritwali ta' San Franġisk li fid-dinja huma ħafna biex ikollhom din il-grazzja kbira li jkunu xeb sabiħ ta' Ġesu bħalma kien San Franġisk. San Franġisk lejn it-tmiem ta' ħajtu kellu wkoll din il-missjoni li jġorr fil-ġisem tiegħu il-pjagi ta' Ġesu. Kienet lejn l-aħħar snin ta' ħajtu, l-aħħar xhur ta' ħajtu u għadda minn sofferenza kbira. Kellu dan l-atteġġjament ta' sofferenza li lilna jaħsadna. Ħafna drabi meta kienu jkun f'sitwazzjoni diffiċli kien jiftakar fil-ferħ. U meta staqsew imma li mill-ikbar ferħa? Għallilhom din l-istorja ċkejkna. Immaġinaw
f'lejl ta' tempesta, bis-silġ u l-borra niżlin u l-ksieħ, naslu minn vjaġġ inħabtu fuq il-bib tal-kunvent u l-fra jgħidilna issa tard wisq, mhux se niftilkom għax mhux qed narafkom u jħallina barra. Għal San Franġis li kienet la perfetta Letizja. Għalida dal-kliem stramp, għax aħna anke jekk nitilfu ċavetta jew nkella is-serratura ma taħdimx, min jaf x'ngħidu, min jaf kemm ingergru. Il-qaddisin jgħalmuna paċenzja straordinarja. Intom eżis residenti qegħdin hawnhekk u nista' nimmaġina li tridu tużaw ħafna paċenzja matul il-ġurnata, paċenzja dak li jinqala, ċaġenzja b'xi ħaġa li jiġri fis-saħħa tagħna mingħajr ma nkunu qegħdin nistennewha, paċenzja anke bl-ambjent kollu. U aħna wkoll napprezzaw il-paċenzja li jieħdu bina l-istaff, il-qraba tagħna. Ejju nitolbu l-interċessjoni ta' San Franġisk biex fil-paċenzja insibu triq ta' ferħ, mhux ta' għajja jew inkella ta' tgergir. Mhix faċli ta' dil ħaġa. Għalhekk nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' San Franġisk għal din il-grazzja. Aħna nafu wkoll il-Papa għażel l-isem ta' dan il-qaddis. Allura llum fil-festa ta' San Franġisk niftakru fil-Papa Franġisku. L-għażla ta' dan l-isem tfisser ħafna u l-ewwel Papa, il-Papa Franġisku li għażel dan l-isem għalih. L-erq tal-isem Francesco ifisser bniedem liberu, bniedem ħieles. Il-ħelsien tal-bniedem li jaf li hu midneb imma huwa mħaddan kontinwament mill-ħnina ta' Alla. Ejjew nitolbu li aħna wkoll ikonna din il-libertà, dan il-ħelsien. U dan il-ħelsien jiġi mill-ħnina ta' Alla, mill-verità wkoll fuqna nfusna u fuq ir-realtajiet ta' madwarna. Issa ninġabru ftit f'mument ta' talb, nitolbu ħafna skont l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minnkom. Nitolbu wkoll biex aħna jkollna rispett lejn l-ambjent bħalma kellu San Franġisk. San Franġisk fil-letteratura Taljana huwa imsemmi bħala wieħed mill-ewwel awtur li kiteb poeżija bit-Taljan, il-Kantico delle Creature. U dan il-kantiku isejjaħ lill-ħolqien, lix-xemx, lill-qamar, lill-ilma, lis-siġar, lill-fjuri, lill-art u anke lill-mewt. Bħala aħwa tiegħu. Kemm tkun ħaġa sabiħa li anke aħna fl-atteġġjament tagħna lejn il-ħolqien ikonna dan l-ispirtu li dawn il-ħlejjaq li jfaħru lill-Alla huma wkoll parti mill-familja tal-ħolqien. Nitolbu. Ismana. Nitolbuk mulej. Nitolbu għal Papa Franġisku, aħna u niftakru fil-qaddis li tiegħu għażel l-isem biex il-mulej ibirku jagħtih saħħa, paċenzja, għaqal u qdusija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal membri kollha tal-familja Franġiskan li hija familja kbira fil-Knisja. Kemm patrijiet reliġjużi, sorijiet, terzordni, lajċi li huma kollha impenjati f'din il-karizma sabiħa biex ikomplu jibnu l-Knisja biex xhieda sabiħa tal-Evanġelju. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalina l-koll u nitolbu mod speċjali għall-anzjani kollha tagħna mhux f'din ir-residenza ma fir-residenzi kollha, fid-djar, anke fl-isptarijiet biex il-mulej ikun il-faraġ u l-ħlas ta' ħajja twila. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal ħutna l-mejtin biex il-mulej jagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna.
u bl-interċessjoni ta' San Franġisk ta' Assisi tatina dak li għanna bżon fil-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqalmu lej minn idejk sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nirsu quddiemek mulej b'dawn l-offerti u nitolbuk li nitħejjew sewwa biex niċċelebraw il-misteru tas-salib li miegħu San Franġisk ta' Assisi intrabat bil-ħrara kollha ta' qalbu bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u oġbu jitwielet minn verġni. Miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jatina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, ma' tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs, rat-il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġerat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana un qudiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Naħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek.
Ħenna lina l-koll nitolbu kati l-inna u koll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġdi Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Franġisk u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu. Kif għallimna u ridna namlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li jintrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħhom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi n-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nobiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din tqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja. Ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nitolbuk mulej biex bitqarbina li għamilna nsiru nixbħu li San Franġisk ta' Assisi fl-imħabba u l-ħeġġa apostolika tiegħu. Ħalli nimtlew bil-qawwa ta' mħabtek u nħadmu għas-salvazzjoni ta' kulħadd bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla.